Il-Gvern immexxi minn Robert Abela permezz tal-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca qed jgħid lin-nies biex jifriżaw iż-żibel. Din hija kontroversja ġdida u l-aktar waħda riċenti ta' dan is-sajf. Sajf li bla dubju Robert Abela se jibqa' jiftakru sew minħabba fjask wara ieħor li jaffaċċja il-gvern tiegħu. Iżda issa wara li ftit ilu qalilna biex nitfu l-air conditioners minħabba l-tuħ tad-dawl, il-gvern spiċċa jgħid lin-nies biex jippoġġu l-borża tal-iskart organiku fil-freezer. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintela tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema ta' riħa solvejta u lilna ma toħloq ilna l-ebda problema. Dan il-kumment intqal mill-kap eżekuttiv tal-Wasteserv waqt intervent fil-programm Extra Sajf fuq il-PBS. Kumment lill Ministru Mirjam Dalli li hi direttament responsabbli minn dan is-settur pruvat tinjoraħ kompletament. Inti taqbel ma dak li qal il-bira, Sur Bilocca ħadd tifriża l-organic waste inti? Kif spjegajtlek diġà, inħeġġeġ lin-nies biex ikomplu għaddejjin bis-separazzjoni tal-iskart ħalli dawk il-figuri pożittivi li għandna inkomplu nsaħħuha. Qed tkompli tappella lin-nies biex jifriżaw l-organic waste. Kif se taħdem din is-sistema? Jiena ma nafx fejn kont qiegħda u kont qed issegwi nassumi bħal sħabek, jiena għedtlek li qed inħeġġeġ lin-nies biex il-maġġor parti tagħhom diġà din jisseparaw l-iskart inkluż dak m'intix tuġibni. Inkluż dak l-organiku biex dawk il-figuri diġà pożittivi li għandna ikomplu jissaħħu. Wara konferenza tal-aħbarijiet imsejħa minn Mirjam Dalli stess, Net News staqsa l-Ministru kif din is-sistema tal-ifriżar taż-żibel tista' taħdem u jekk ġietx approvata mill-awtoritajiet tas-saħħa. Bil-Ministru Dalli miflok twieġeb għad-domandi, komplit bir-retorika politika tagħha biex taħrab milli tirrispondi. Din ġiet approvata mill-awtoritajiet tas-saħħa, inti se tagħmilha. Tippermettili, spjegajtlek diġà l-pożizzjoni tiegħi biex inħeġġu aktar nies jisseparaw l-iskart. Mirjam Dalli tant ħassita skomda twieġeb dwar din il-kwistjoni tal-ifriżar taż-żibel li saħansitra spiċċat tinjura anke d-domandi ta' kmamar oħra tal-aħbarijiet oħrajn. Żdaqt li naqam il-mistoqsija fuq tal-friżar tal-organic. Mhux ready jkollu tal-statement. Ma żlaqtlek xejn, għedlek li hemm bżonn li nkomplu nisseparaw l-iskart, inkluż l-iskart organiku. Il-kriżi tal-iskart eskalat sew matul dan is-sajf. Iżda la Mirjam Dalli u anqas il-Prim Ministru Robert Abela mofrew ebda soluzzjonijiet għar-residenti li qed jiġu affettwati, partikolarment dawk il-lokalitajiet fejn il-ġbir tal-iskart falla kompletament. L-uniku soluzzjoni tal-gvern kienet biss li n-nies ipoġġu l-borża tal-iskart organiku fil-freezer tagħhom.